مصر لودت علي رجلي دا افتح قلبك الكلمة تسليم أعلني يا ممش افرم من ريدا استم أسمة تلف جرايتك المشي يا ربي خا أت لا تكسر تحت لبداني رين وارتو تشيليو البنديرة سبيها اللي السما خطر لك في زمين إرفس كسر كل ويدا الريقة داك الوارد داك الجيليو تبلو ريت نكلمك فوق داك النار فوق الكورلا فوق السكتش فوق الراجوني في الشفرة تالبايونتي فوق الديف والدم فوق النرفيتوري مقطوعة من الروق فوق الروق الكمبليكاتي فوق القلة ريت نكلمك فوق القمح فوق حميرة اللي تسبلودي فوق الاساسيني الانكيستا الكاريتا فوق فورتيزا بالبندالوري تانازيون فوق تشيفيلتا سوبريوري تالازاريني نشتي انكلمك فوق كيف جراو لفاريت ابني فوق داديا تافيدي فوق سلالب وبرنشبيت فوق ايالي تقوت فوق الكورتيو اللي عدى من فوقها فوق سنتنسي زار وفونراليات نشتيق نايدلك لي كلش جارة في يوم يومي إما كلش بقى دي السنين وفتت ورا جراو لفاريات تال 1900 ويهت
وعشرين واحد وعشرين داس كما لقت انت نشتق نايد لك لكلش يبدا مع الواحد وعشرين اما تافلي مش منه Grazie u proset l-Dominic Doherty u l-Ladrian għall-interpretazzjonijiet sbieħ li prezentawna l-lejla. Ser nisimgħu sakemmtejn Missur Albert Marshall li huwa ċ-chairman tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali. Wara se naraw feature qasir dwar Joseph Howard. Mbagħad isegwi s-sur Edgar Gutt li huwa l-pronipoti ta' Joseph Howard kemmtejn f'isem il-familja. Sur Marshall. Merba, onorevoli Prim Ministru, onorevoli Herrera, kemmtejn qosra biex nagħmlu l-okkażjoni fil-kuntest proprju tagħha. L-2013 kien lejlet qatt ta' anniversarji imminenti ta' ġrajiet storiċi ta' importanza ewlenija għall-pajjiżna. U għalhekk il-Gvern ġdid Laburista proattivament ħaseb biex titwaqqaf organizzazzjoni ffurmata minn konsulenti storiċi, tekniċi u esperti fil-qasam tat-tlugħ ta' avvenimenti kulturali biex tkun responsabbli għal din is-sensiela ta' ċelebrazzjonijiet nazzjonali li kollha kienu se jaħduna għall-koll għax jiġu fuqna f'daqqa. Fost dawn l-anniversari ewlenin kien se jkollna l-Indipendenza, ir-Repubblika u jum il-Helsin. Hekk twildet il-Fundazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali fuq inizjattiva tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-Professur Oliver Frigiri inħatar l-ewwel President tal-Fundazzjoni. Apparti raġuni ovvja li xogħol il-Fundazzjoni kellu jkun il-produzzjoni professjonali ta' spettakli oriġinali u prodotti audiovisivi innovativi marbuta u mnebħa mill-okkażjoni li tkun qiegħda qed tiġi ċelebrata, il-ħsieb soċjopolitiku wara l-qoxra ta' barra kien u għadu biex permezz ta' ċelebrazzjonijiet nazzjonali infassla biex jirkreaw u jedukaw tittaffa l-polarizzazzjoni fost il-poplu u tiġi promossa l-għada għabbażi ta' għarfien oġġettiv ta' s-sinifikat tal-ġrajiet storiċi li jkunu għedin ċelebrati. Fost l-anniversarji u l-kommemorazzjonijiet intella mill-Fondazzjoni minn mindu twaqfet fl-2013, l-ikbar avvenimenti minn barra dawk fġieħ il-35 sena minn jum il-Helsin, il-50 sena mill-loti tal-Indipendenza, u l-40 sena minn jum ir-Repubblika ta' min isemmi l-20 sena mid-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, l-450 sena minn l-assedju l-kbir, il-75 sena minn tmiem it-tieni gwerra dinjija u l-100 sena mill-ġrajiet imdemma tas-7 Ġunju. Illum qed jiġi jiżżanżan il-monument ġdid f'ġieħ l-ewwel Prim Ministru Malti Sir Joseph Howard. Il-fondazzjoni ddeċidiet li tikkummissjona x-xogħol tal-monument ta' Howard lill-skultur bravu u stabbilit Joseph Sherry fuq bażi ta' kompetenzi artistiċi partikolarment rilevanti. Sherry riċerka fil-fond dwar is-suġġett tiegħu u l-kuntest storiku li ħadem fih. Se naqra silta miktuba mill-artist innifsu dwar xogħlu.
il-monument għadu Motti, issa mal-lin kiexef tamlu sens minn dan li kiteb l-artist. Il-monument ta' Howard fl-aħħar jinsab postu wara xogħol li ħakważi sena. Il-ħarsa ta' Howard tirrifletti d-determinazzjoni u x-xewqa tal-politiċi ta' dan il-pajjiż li mit-sena ilu kienu ilhom joħolmu li dan il-ġens xi darba ikun sit ta' daru. Liberu li għamel l-għażlit tiegħu fl-istess ħin il-kidba li nsibu fuq Joseph Howard tiddiskrivih bħala politiku ġentili u ġentlhom li daħal fil-politika biex jagħti servizz. Howard jidher bil-qiegħda fuq dak li jirrappreżenta l-ewwel forma anki jekk primittiva ta' siġġu ta' poter, anki jekk dan il-poter kien wieħed limitat. Madankollu, il-forma ġeometrika u estetika ta' dan is-siġġu tfakkarna fl-istess war li bħalhom naraw faċċata jidawru l-belt qadima tal-imdina, l-istess war li bħal ifakkruna fid-dmir u d-dover tal-gvern li jrid jipproteġi u jħares l-interessi tan-nazzjon. Proset Joseph. Minn barra l-kummissjonar ta' dan il-monument l-iskultur Sherry, bħala parti mit-ċelebrazzjonijiet u mill-attivitajiet l-oħra li jikkommemoraw l-loti tal-ewwel Kostituzzjoni fl-1921, din is-sena il-Fundazzjoni tellet att ta' attivitajiet biex tikkommemora il-mit-sena mill-mewt ta' Manuel Dimek. Fost anniversari oħra, is-sena d-dieħla il-Fundazzjoni se tikkommemora il-mit-sena mill-mewt mill-meta, skużawni, Robert Sammut ikkompuna l-mużika ta' u Dunkarm kiteb il-lirika tal-innu Malti. It-80 sena mill-loti tal-George Cross lill-Malta u dħul fil-port il-kbir tal-konvoj ta' Santa Maria, il-125 sena mit-twelid ta' Jose l-Mercer u ta' Carmelo Mifsud Bonnici l-Gross, it-300 sena mit-twelid tal-patriot kbir Malti Dun Gaetano Mannarino u l-rivel tal-assassin kontra l-kavalliri, u l-75 sena minn meta il-mara Maltija natat il-vot għall-ewwel darba. It-tfakkir animat ta' dawn il-monumenti storiċi li jikkontribwixxew għall-binja tal-identità nazzjonali tagħna huwa ta' importanza kbira biex briħtu titħalla impronta fuq il-memorja kollettiva tan-nies. L-identità nazzjonali u l-kulturali tagħna wkoll għandha tkun parti sħiħa mill-istrateġija ta' sostenibilità li qed ninkoraġġixxu u nfasslu għall-osma kollha tas-sopravivenza tagħna. Naħseb li l-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali tiżisti għalli sservi bħala strument kulturali biex dejjem nibqgħu niftakru li ġensna jingħażel minn fost ġnus oħra. U jingħaraf mid-dinja bħala pajjiż sovran li għalkemm ċkejken fid-daqs għandu jingħatt ma' kbar nett għall-wirt u l-patrimonju dinji tiegħu. Grazzi. Erba ta' Diċembru 1862 f'kesħa xoq il-għada fil-Belt Valletta jitwielet Joseph Howard. Joseph kien studja barra minn Malta, studja Franza kull l-Università Militari. Wara li Joseph ritorna lura lejn Malta, beda l-karriera tiegħu fin-negozju u fetaħ fabrika ta' tabak li kien jisima Cuse's Cigarettes. Leslie Randi, il-gvernatur ta' Malta, għallu li it affords greatest pleasure li nappuntawk li tkun membru tal-eżekuttiv tal-kunsill tal-amministrattiv. Mbagħad ftit snin wara, il-gvern Ingliż kien talbu fin-1919. Naħseb kien l-ewwel Malti illi beda l-immigrazzjoni u kien talbux biex imur Franza biex isib xogħol għal-Maltin fil-Kostituzzjoni.
1921 Malta enatat il-self-government. U għal dik l-ewwel elezzjoni kienu kontestaw erba partiti. Dakinhar Joseph Howard kien elett bħala senatur fl-ewwel parlament. Il-Partito Politiko Malteze kien tella l-akbar numru ta' siġġijiet, 14 kollox. U allura sar qbil u l-gvernatur kien kuntent ħafna li Joseph Howard li kien bnejem tal-kummerċ jkun u l-kap tal-Ministeru. Waħda mill-ewwel liġijiet li għamel Joseph Howard kienet illi r-reliġjon Kattolika Romana tkun r-reliġjon uffiċjali tal-Istat Malti. Howard kellu diversi pjanijiet ta' bidla fil-qasam soċjo-ekonomiku, mill-aspett finanzjarju ekonomiku ser ta' diliġi tal-lottu pubbliku bħala forma kif il-gvern jista' iddaħħal dħul mingħajr ma jintaxxa lill-poplu, mingħajr ma jżid mat-taxxi diretti. Apart minn hekk kellu wkoll f'interess tiegħu li waqaf kumitati speċjalizzati biex jinvestigaw il-possibilità ta' industriji ġodda li setgħu jitwaqfu għaw Malta. U apart minn hekk kien ukoll interessat li jesplora l-potenzjal u l-possibilitajiet ta' Malta fis-settur turistiku. Joseph Howard mit fleta ta' 63 sena. Honorable Prime Ministru, Honorable Ministru, ħbib tagħna hawnhekk, jiena llum qiegħed hawnhekk biex bħala l-pronipoti ta' Joseph Howard. Propjament ommi suppost qiegħda hawnhekk, kienet mistiedna, aċċettat li tiġi, imma ovvjament it-tabib tagħha peress li ħadd għalaq 106 years ix-xahar iddieħel. Skuza, għall-aħjar ma tmur xejn u naħseb għamilla kienet deċiżjoni tajba. Jiena li rajna hawnhekk ma sistx għandi nżid wisq, però li ma tqalx hawnhekk kif il-familja Howard kienet ġiet Malta. Fil-1920 il-gvern Ingliż kien iddeċida li peress li l-Ingliż ma kienx jitkellem ma' Malta, iddeċida li ġi professur tal-Ingliż u kien John Howard li kien fl-1820 ġi Malta biex jgħallem l-Ingliż. Settilja Malta, iż-żewġ moħħda Maltija Taljana kienet arċidjakono u kellhom żewġ tfal, Frank u Amelia. Amelia ma kellix tfal u Frank kellu tifel kien jismu semmeħ Joseph li wara sar Prim Ministru, però kif illum għandna dil-misfuta COVID, pandemija COVID, dak iż-żmien kien hemm pandemija kera daqs tal-lum li kienet il-Spanish flu li kienu inqerdu ħafna Maltin miet jekk mhux eluf ukoll dak iż-żmien u fosthom kien hemm missier uhom Joseph li tħalla orfni ta' 6 snin u kienet ir-responsabilità tal-professur John illi ħsibu mat-tzija tiegħu. Dan intbagħat il-liċeo tal-lem l-liċeo u wara l-liċeo batuħ Franza militar, l-Università Militari fej kien nigradwa, kien sar fizzjal, pero ma kienx għal-qalbu emmek u kien kiteb għanna litra fej kiteb l-nannu dak iż-żmien, l-nannu tiegħu u għallus ma jena mux interessat fil-ħajja militari u xtaqt niġu ra Malta biex naqbat il-negozju. U kif għallinna għonek kien beda jinnegozja fit-tabak, fetaħ fabrika Kuzis u baqa jispandi dak iż-żmien Tunes li kienet kolonja Franċiża u kienet popolari ħafna mal-Maltin, kien jagħmlu ħafna negozju, kien post fejn kien imur spiss u kien jagħmlu ħafna negozju hemm.
Meda jimporta u koll mil-ġapan, unfatti kien sar konslu tal-ġapan u koll. Kien inħatar president tal-Kamra tal-Kummerċ darbtej u kien u koll president tal-Banda Filarmonika tal-Avallet il-Belt. Wara ek, kien fin 1919, ma għallu għadġa, kien mar Franza biex jirranġa fuq il-xol. Fuq il-ħajja politika tiegħu, hemm kollox miktub, hemm il-minuti tal-kamra, però kien hemm każ interessanti li mhux ma ħarġix fuq il-pubbliku, kien pjuttost intra konfidenzjali ma naħseb wara mit-sena nistgħu ngħiduha. Ftit xhur wara li kien ħatar Prim Ministru, Lord Strickland li kien kap tal-Oppożizzjoni, kien qajjem pont li il-President il-Prim Ministru kien konslu ta' pajis barrani. Naturalment il-Gvern Ingliż semgħu biha u għandna ittra interessanti fejn kien hemm ittra minn Downing Street, jiġifieri l-letterhead ta' Downing Street fejn l-indirizz uffiċjali tal-Prim Ministru tal-Ingilterra iffermata minn Winston Churchill. Sa Winston Churchill ma kienx Prim Ministru dak iż-żmien, kienx sottosegretarju. Però kiteb lil Plumer, il-Gvernatur, fejn qallu jindaga x'inhi l-biċċa xogħol li l-Prim Ministru ta' Malta huwa wkoll konslu ta' pajjiż. Fl-istess ħin Joseph Howard kiteb l-Imperatur Ġappuniż fejn qallu sma inqala dil-biċċa xogħol fil-Parlament, jiena xtaqt niddemetti minn konslu. Xtaqtek ta' ponta l-tifel tiegħi li issa ilu 20 sena jaħdem miegħi fil-konsolat biex sa' kemm nkun fil-politika jiena nkun ma nkunx konslu tal-onorarju tal-Ġapan. Ma dik ħaġa interessanti. Jiena ma baqa' li xejn iktar ħlif ningrazzjakom f'isem il-mamma tiegħi nerġa' u f'isem hija li sfortunatament ma jinsabx magħna, ħallina ftit snin ilu, il-familja tiegħu qiegħda hawnhekk u infatti, meta konna żgħar u għadna dnub il-familja Howard spiċċat kull jum għax ommi iż-żewġet gatt, allura ma kienx hemm iktar Howard u kien afforma kumpanija tal-vjaġġar u kien semmiha Howard's Travel biex ikompli daqsxejn li sem ta' Howard. Ma baqgħu xejn nirringrazzjakom iraw insellem il-ġon, insellem il-kulħadd u nirringrazzjakom il-kumitat tal-ġest nobli li għamiltu għal-familja tagħna. Grazzi kemm l-Sur Marshall kif ukoll l-Sur Gatt tal-Kemm Thames bih u interessanti li waslulna. Se ngħaddu sal xi siltiet mużikali oħra mill-Jazz Suite Skizzi għall-Ibni ta' Maestro Dominic Gallia fuq klim tal-Professur Adrian Grima il-longa tal-ftehim l-ħtriq u aħna il-meħlusin. Issa ħankelmek fuq laqda, fuq ġens li sawruħ ġnus, mit-tramuntana u min-nofsinar. Mil-ponentu, l-vantu dakinar, kien storja wahda. Fuq folo ġejjin minn kull korla, minn kull dar, minn kull diq. Għax jiġu waqtit fl-istorja, għad-doċċijiet, meta l-waqt jaqgħad it-trufijiet imħabbla tal-bnedmin. U kollox joqgħod f'postu, isu kumitat, isu porċessjoni tal-vjadku, isu saf
sħab meġbud bla ma jaf lejn l-istess ħalba. Illum ħafna sħab wara nista' ngħidlek li l-għaqda waqt wieħed ħafif bħass ħarijiet sema li jiġbidna leħ. Irrid ngħidlek li difettuża l-għaqda u kultant kapriċċ tal-pjaneti iżda m'għandniex ħlefa. L-għaqda il-waqt u kultant fis-suq tal-istorja fl-addoċċijiet tal-allat ninsertawha ħalba li tilluminana. L-għaqda is-sabar inspjegabbli tan-nofsanarijiet tinnegozja x-xemx u d-dell u l-lejl u s-sebħ fil-longa imdelka tal-ftejjim. Dak ibni ikun il-waqt tagħna u fil-pjazza quddiem il-palazz ma jħassarunna xejn. Ġwan Mamo. Nimxu immela il-kol għalanija. Inkunu l-kol fuq merkeb wieħed b'kaptan u t-mudir qawwijin. Il-kol qalbina. Waqt il-qilla tal-baħar inħeġġu lil xurxin. Inħarsu dejjem il-fejn ix-xemx titla. Minejn jiġi id-dawl. Kenna jdejna fuq it-tmun dakinhar. Warrabna l-pirati li ħassdu l-ibħra u l-artijiet bis-sejf u bl-ordni. Meta weduna r-riħ, ir-riħ ta' sija li jiknes qiegħ kienet laħqet saħni ġmiela. Kemm id-dum tinsaq u tinġar, kemm id-dum titwitta. Fl-aħħar tixxaqqaq il-qiegħ, iċċedi qed tifhimni. Fis-seba' ta' Ġunju ċediet u qasmet qalb il-Maltin taħt il-pis tal-umiljazzjonijiet u sentejn twal wara bit-tqanżieħ kellhom iċedulna nofs tmun, nofs bnedmin. Jgħidu li kienet ilha ġejja ma nafx kif jon fuq leħtrieq tal-bidla bil-palju tal-ħakkiema, bl-istonkum bewwa tal-maħkumin. Kemm konna sendumu nieklu l-qoxra u nħallu l-qalba, niġbru n-nuħħala u nxerdu t-tqiem, noħtbu r-ram u narmu d-deb. Konna kursara dakinhar, sibbina nonsbu il-ħallelin tal-baħar bejn sema u ilma, bejn żewġ kontinenti kbar. U meta nżinna l-art, ridna is-sem tagħna, ir-ran. Hakem it-tramuntana leħtrieq u kienet jonfoħ fil-qala tagħna. Qed li int iben il-wieħed u għoxrin u din art id-dawl u l-meħlusin. Qed li matriċ irġejjen u rejjiet għax din l-art mhix fewdu tal-allat iż-żar u aħna m'aħniex dud u dubbin. Qed li l-pedestalli jagħmluhom għall-qaddisin u t-torrijiet għall-merfuwajn u l-maqbudin. Qed li m'hawnx post għall-oligarki u l-patriarki u x-xemx trid tagħni għat-tramuntana u għan-nofsinhar. Qed li din art tal-ħajjin
ta' kull lawn, ta' kull il-sien, ta' kull weċ, ta' kull ġmiel, art ta' zinzel u tal-ħarrub. Art tal-ħajjien etli, mhux ta' bnedmin tal-ħġieġ, din art ta' xari u ta' satar, tal-ħabaq, tal-klin, tal-nanieħ. Niftemu ħdejn il-ħwawar etli, telajn mill-art, ħal-fwar teġubijiet. Namlu nofstanari niddiżinjaw rotot tal-qalb u tal-ħsieb. Naqsmu l-baħar nofsani u niftemu bl-ilsna u bl-idjomi tal-ħolqien. Art ħilsa din, qedli, u aħna il-meħlusin. Tal darba oħra hemmhekk lil Dominic Adrian u lil mużiċisti għar-rendiment ta' dawk ix-xogħlijiet mill-isbaħ. Se nistieden issa l-Onorevoli Dr. Jose Herrera, Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali biex jagħmel il-kemmtejn tiegħu tal-okkażjoni. Għonet nibda billi nsellem il-Prim Ministru, nsellem il-Kap tal-Oppożizzjoni, nsellem il-Sindku tal-Mdina u prezenti, nsellem il-Rappreżentanti tal-Familja Howard. U ningrazzjom tal-Preżenza wkoll. Xej sfond ta' kif wasalna għal self-government, m'hemmx kelma propja għaliha, self-government. Ftit wara illi ġi Napoleon u spiċċaw il-kavalleri fl-1802 ġi elett kungress, kungress Malti, kien seħħ il-kungress Malti, u il-Maltin kienu talbu l-assistenza li kienu ġa talbu l-assistenza ta' rinnujiet waqt għattija li kellhom mal-Franċiżi, din id-darba invitaw l-Ingliżi sabiex Malta issir protettorat taħt il-renju Britanniku, però li kollhom li koll il-pajjiż ikollu self-determination, jiġifieri li jkun pajjiż illi jkollu r-riedni tal-politika f'idejh, però taħt il-protezzjoni tar-re. Dawn it-talbiet però, u apparti dan kienu wkoll ħejjew dak li jiena nsejħilha il-Bill of Rights, dokument interessanti ħafna illi l-original tiegħu ma nistgħux insibuh, għandna kopja tiegħu, però kien dokument kostituzzjonali li fih il-Maltin affermaw dak li derlhom kienu d-drittijiet bażilari ta' ċittadini ħilsa, fosthom id-dritt għall-istampa, id-dritt ta' assoċjazzjoni, dritt illi jeleġġu l-gvern tagħhom, kienu preżentaw dan dokument l-Ingliżi u kienu wkoll telbu l-protezzjoni tal-renju Britanniku għal-protezzjoni kien għadhom għaddejn il-gwerer napoleoniċi dak iż-żmien fl-1802 kien baqalhom 13-il sena biex jiddeterminaw ruħhom u pajjiżna vulnerabbli u xtaqgħu allura dan l-arranġament. Però dan l-arranġament ma seħħ. Fil-fatt il-Kummissjoni Reali tal-1812 ikkonkludiet saħansitra li ma kienx fl-aħjar interess tal-Maltin stess li kollhom responsabilità politika. Din l-iskuża urgħu li kellhom determinazzjoni li kollhom il-libertà kollha jmexxu din il-gżira fortizza kif kien jidrilhom. Madankollu huwa minnu wkoll illi matul iż-żmien il-Gvern Ingliż għamel ċertu konċessjonijiet.
Fostom, per eżempju, naraw l-Kostituzzjoni tal-1835 fejn inatajna kunsil konsultattiv tal-gvern. Konsultattiv sa, mhux self-determination, jagħti pariri lill-gvern hawnhekk. Bat fl-1849 skenna kostituzzjoni oħra li tagħtna rappresentazzjoni limitata dejna neleġġu in-nies tagħna fil-kunsil tal-gvern. Mbagħad l-aqwa kostituzzjoni ta' dak iż-żmien dejna mixin fl-1864 kenna ingħatajna id-dritt limitat fuq affarijiet fiskali lokali. Mbagħad fl-aħħar kenna l-elezzjoni tal-1887 fejn ingħatajna rappreżentazzjoni maġġoritarja fil-Kunsill tal-Gvern. Din però kienet politika li kienet diskritta bħala tikkonċedi lil pajjiżna kostituzzjoni illużjorji li jiġu irtirati hekk kif il-Maltin jippruvaw jibdew jużaw il-poteri li kuna nagħtalhom. Hekk ġara fil-fatt fl-1903 meta anke l-istess Kostituzzjoni ta' 1887 ġiet irtirata. Fil-bidu però fl-aħħar tas-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20 però bdew jiffurmaw ruhom l-ewwel partiti politiċi u dawn kellhom aġendi differenti. Kien hemm min ried li Malta jkollha speċi ta' federazzjoni, jsir speċi ta' konfederazzjoni mal-Italja, x'kienu jsostnu li r-re ta' Napli, il-precursor tal-re tal-Italja, qatt ma kien ċeda ġurisdizzjoni tiegħu fuq il-pajjiż, kien hemm oħrajn mbagħad spiċċaw il-partit ta' Strickland l-iktar, illi kienu rridu illi Malta tingħata l-awtonomija tagħha però tiqpa taħt il-gvern Ingliż taħt ir-re. U kien hemm min addirittura ġa dak iż-żmien rid independenza sieħa. Fil-1919 bdew jiżbruffaw l-affarijiet. Irid insemmih għaliex huwa patrun importanti ħafna lejn din il-mixja lejn is-self-government, qatt ma sar prim ministru u demetta mill-politika ftit wara. Però kien personalità qawwija ħafna li kien Sir Filippo Ciberras. Tabib ġej minn familja nobli wkoll u dan irnexxielu jistabbilixxi għall-ewwel darba l-Assembleja Nazzjonali u din kienet komposta minn rappreżentanti kemm tal-partiti politiċi kollha, kemm minn sieba soċjali ta' dak iż-żmien u ta' importanza wkoll il-Knisja Kattolika u dawn bdew jagħmlu pressjoni fuq il-Gvern Ingliż sabiex Malta tieħu is-self-government. L-irvellijiet mbagħad ta' 7 Ġunju ikkonċidaw mat-tieni laqgħa tal-Assembleja Nazzjonali u pprecitaw l-affarijiet sakemm il-Gvern Ingliż ftit wara tagħna is-self-government. Għall-ewwel elezzjoni kkontestaw 4 partiti politiċi u kif jaf kulħadd il-Parlament tagħna kien kompost minn żewġ kmamar, kellek is-Senat, minn għalija kien hemm 16 siġġu. U kellek xi 34 siġġu għall-Assembleja Leġislativa. Il-partit li rebaħ l-elezzjoni kien il-Partit Unjoni Politika Maltija, immexxija minn Monsinjur Ignazio Pansevecchia, li għalkemm eleġġa l-akbar ammont ta' siġijiet, ma kellux il-maġġoranza la fil-Kamra qas fis-Senat u kellu jagħmel koaliżjoni. Kulħadd ħaseb li se jagħmel dan mal-partit Stricklandjanu ta' Ser Augustus Bartolo, għax simpatija kienu iktar hemmhekk, però finalment il-koaliżjoni saret mal-Malta Labour Party. Sfortunatament ukoll għall-Monsinjur Pansevecchia ma kienx ingħata il-permess mill-isqof ta' dak iż-żmien illi jassumi r-rwol ta' Prim Ministru, għax kien Monsinjur u il-politika tal-Knisja dak iż-żmien jew il-policy tal-Knisja dak iż-żmien kienet illi l-membri tal-kleri, dal-kleru, ma jistawx jassumu r-rol fl-eskuttiv. Lord Plummer għalhekk mbagħad ta' kien gvernatur kien bat għal Joseph Howard u kien offrilu jifforma gvern. Għalhekk Joseph Howard naħseb kellu l-ikbar onur, seta' qatt immaġni sa jkollu onur kbir ta' vera li ġie maħtur bħala l-ewwel Prim Ministru ta' Malta. Howard kien persuna ħafna prominenti kif qalu anke l-familjari tiegħu f'pajjiżna. Ma kienx professjonista avukat
jew xi ħaġa hekk, dak iż-żmien ħafna mill-politiċi hekk kienu, però kien fin-negozju, kien kif spiegajtu kien għamel żmien konsul tal-Ġapan, tal-Ġapun, ruol reġa' assuma wara l-inspiċċja minn Prim Ministru, kien president għal diversi snin għal żewġ terms tal-Kamra tal-Kummerċ, kif kien ukoll president fuq numru ta' bordijiet oħra inkluż tal-Arti u l-Bord tal-Immigrazzjoni kif issemma. Kien anki ex membru tal-Kunsill Amministrativ Kunsill tal-Gvern preċedentement. Kien elett f'din l-elezzjoni bħala senatur u selva Prim Ministru sal-1923 dak iż-żmien il-leġislatura kienet għal 3 snin u sfortunatament ftit wara illi spiċċa minn Prim Ministru sentejn wara huwa mit. U għalhekk tajb ħafna li llum mit-sena il-mit-sena anniversarju minn self-government qed nagħtu ġieħ u nikkommemoraw il-memorja tal-ewwel Prim Ministru Malti. L-istorja moq fiċem sfortunatament tiġlieda tagħna għal sovranità parzjali u sovranità assoluta kellha intoppi oħrajn. Fil-fatt, 11 sena, 10 snin wara illi spiċċa dan din l-ewwel leġislatura fin-1933, l-Ingliżi reġgħu ħadunna il-Kostituzzjoni tagħna u kellna nistennew sal 47 sal 1947 meta reġgħu kellna gvern forma ta' self-government u triq baqgħet sejra sakemm imbagħad fl-1964 ħadna l-indipendenza. Però kienu nies, indubjament, tal-kalibru ta' Joseph Howard, tal-kalibru tal-politiċi ta' dak iż-żmien, fosthom li semmejt jiena Sir Filippo Xiberras, illi affermaw dan il-prinċipju ta' sovranità għall-poplu b'identità unika, għall-poplu li minn dejjem ħassruhu bħala nazzjon. Allura dan huwa monument mhux biss Joseph Howard ukoll, però anki lil dawk il-politiċi illi kienu warajh. Grazzi, Onorevoli Ministru Herrera. Nistieden issali l-Onorevoli Dr. Robert Abela, Prim Ministru ta' Malta, jgħid kemm tgħinti jew għal din l-okkażjoni. Insalmilkom, Sinjuri, ċerimonji sbieħ bħal din tal-lejla huma sbieħ propju għaliex infakru u niftakru f'dak illi jagħmlu dawk illi ġew qabilna. Dawk li grazzi għal ħidmiethom illum nistgħu nitkellmu fuq pajjiż li huwa modern, indipendenti, repubblika u membru tal-Unjoni Ewropea. Dan il-ġdir fid-daħla tal-imdina żamm ħaj l-isem tal-ewwel Prim Ministru illi kellna imexxi lil pajjiżna immexxi mill-Maltin. Huwa minnu illi l-gvern ta' self-government kellu miegħu kif semma tajjeb il-Ministru Herrera qatt ta' limitazzjonijiet iżda kill-ewwel pass. Saħan sitra dak miksub dakinhar kien intilef tit-ta' snin wara. Imma ħafna jemnu li mingħajr iż-żerriegħa li nżeret dakinhar ma kienx ikun hemm il-qabżijiet il-kbar illi seħħew wara. Aktarx ma nkunx qed niżbalja meta ngħid li ftit huma dawk miġbura hawnhekk li jiftakru lill-ex Prim Ministru Howard. U allura l-inizjattiva tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li propju f'din is-sena tagħmel hawn dan il-monument li se ninawguraw il-lejla hija daqstant importanti. Għax m'għandna qatt ninsew ħidmet missirijietna. Meta tfittex dwar l-ex Prim Ministru Howard issib żewġ karatteristiċi li huma konsistenti: l-irġulija u l-arti tal-kompromess. Fil-politika, l-irġulija għandna nuruha l-ewwel u qabel kollox maċ-ċittadin. Li niddialogaw maċ-ċittadini u nżommu il-kelma illi nagħtuhom. Iżda wkoll imbagħad l-irġulija għandna nżommuha bejnietna li aħna involuti fil-ħajja pubblika. Billi niddibattu l-argument u mhux il-persuna u mela le noħorġu d-differenzi fejn ma naqblux. Iżda fl-istess ħin ma nfittxux il-ħin kollu l-arena tal-konfrontazzjoni, tal-konfront, daqs li kieku xi ħadd għandu kollox tajjeb u xi ħadd għandu kollox ħażin.
jew daqs li kieku qegħdin f'xi gwerra. Din allura twassalni għat-tieni kwalità li jingħad li kellu l-ex-Prim Ministru Howard. Il-ħila li jfittex il-kompromess. F'sistema li rat numru ta' bidliet leġislattivi li wħud minnhom sa ħansitra jeħtieġu iż-żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati għal ħatriet importanti, il-ħtieġa tal-kompromess illum hija kruċjali aktar minn qatt qabel. U l-kompromess jiġi biss jekk infittxu l-interess nazzjonali. Il-kompromess żgull ma jinstabx jekk min jirbaħ il-maġġoranza jaħseb li għandu xi dritt divin li jagħmel kollox kif jidirlu. U għax żgur u ċar ħafna lil gvern li mmexxijin ma jemminx hekk. Tant li huwa l-aktar gvern li reħa poter minn idejh. Però mbagħad huwa daqstant ieħor minnu li l-kompromess ma jinstabx lanqas jekk min ikun jinsab f'minoranza jibda jemmen li l-kompromess huwa għodda li bija ma jirrispettax ir-rieda tal-poplu. Fuq kollox, bħallum mbagħad niġu hawnhekk biex inġeddu l-impenn tagħna favur Malta u l-Maltin. Anka billi nsostnu u inġeddu is-sistema demokratika ta' pajjiżna. Is-sistema parlamentari tagħna tul dawn l-aħħar snin rat tisħiħ importanti nsemmi ewleni l-kunċett tal-awtonomija fuq qudiem net, iżda wkoll mekkaniżmi ġodda li daħlu biex żidna fuqna il-membri parlamentari aktar skrutinju u livell fermola ta' kontabilità. Hemm imbagħad fejn minn deċenji ilu sallum sfortunatament ftit illi ċaqlaqna. Insemmi il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-ħajja pubblika li hija waħda minn dawn l-areas fejn bqajna konsistentement lura, għalhekk imbagħad f'din il-leġislatura ftit ta' xhur ilu għaddejna liġi storika li għandha tkun il-bażi biex din ir-realtà konsistenti minn 1947 sal-lum timbidel darba għaldejjem. Imbagħad hemm diskussjonijiet oħra li rridu nagħmlu. Is-sistema elettorali. Eżempju wieħed li tkellimt fuqu f'dawn l-aħħar ġimgħa tnemmen li hemm numru ta' bidliet u bidliet sostanzjali li rridu naħdmu dwarhom. Iżda mbagħad ukoll insemmi ir-rimedju li għandu jkollu ċittadin jekk iħoss li l-privileġġ parlamentari ikun ġi abbużat fil-konfront tiegħu. Il-lejla qegħdin infakru minn fej tlaqna mit-sena ilu. Wieħed mill-aktar momenti importanti fl-istorja politika ta' pajjiżna. Iżda daqstant ieħor intennu l-impenn li fil-waqt li nibnu fuq il-pedamenti sodi li ħallew dawk li ġew qabilna jibqa' fina laċċ għar-riforma. Għax huwa l-kuraġġ tal-bidla li jgħin biex nibnu l-Malta li rridu għal uliedna. Bħalma ta' qabilna ħadmu biex faslu u stabbilew il-pedamenti illi għandna llum. Nirringrazzjakom. Grazzi, Sur Prim Ministru. Sinjuri, wasalna għal tmim ta' din is-serata sabiħa l-lejla, nixtieq nieħu din l-opportunità biex fisem il-Fondazzjoni ċelebrazzjonijiet Nazzjonali nirringrazzjakom tal-li għaġobkom tilqgħu din l-istedina. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-kull min ta' semu biex din is-serata se tkun possibbli. Se nistedinkom issa biex tinaqdu magħna għal kxif tal-monument mill-Onorevoli Prim Ministru.